Ftit tal-ġimgħat il-bogħod mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li jrid jaħtar is-Segretarju Ġenerali tiegħu, Francis Zamid Demek tenna li hu se jerġa' jitfa' ismu għal kariga importanti ta' Segretarju Ġenerali. Xahar ilu Zamid Demek kien diġà ħa spazju fuq il-Gazzetta Illum dwar il-kandidatura tiegħu ta' Segretarju Ġenerali u s-Sibt fuq l-RTK tenna l-intenzjonijiet tiegħu fuq il-programm tal-Professur Andrew Azzopardi. Għati kandidaru hekk bħala Segretarju Ġenerali? Jina dan is-suġġedina diġà ġibtu l-Gazzetta Llum u tawni front page, iva beħsibni li kandida ruħi. Zamid Demek ilu jpoġġi l-qattus quddiem fuq kariga importanti bħal dik ta' Segretarju Ġenerali. Bħal dan iż-żmien sena għad Segretarju Ġenerali temporanju wara illi Clyde Puli irriżenja għax ma felaħx iżjed tal-ġlied bejn il-fazzjonijiet fil-partit. Issa Zamid Demek, deputat nazzjonalista ta' tmeninijiet, tenna li jrid jibqa' Segretarju Ġenerali u sostna li l-Partit Nazzjonalista qed jiġġedded. Partit li qed jiġġedded, partit li qed jissaħħaħ. Fil-programm ħadet sem ukoll il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart, illi innotat u kummentat fuq dak illi għadu kif qal Zamid Demek. Meta nitkellmu fuq tiġdid fil-Partit Nazzjonalista u fl-istess kelma Francis Zamid Demek jgħid li ser jerġa' jissottometti. Francis Zamid Demek huwa fost il-figuri ewlenin flimkien ma' Louis Gallia li qed jaħdmu fil-qrib ma' tmexxija preżenti ta' Bernard Gregg fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt Zamid Demek kien fost tal-ewwel anke fi żmien Adrian Dalija bħala kap il reġa' daħħal lil tar-Repubblika u tal-Occupy Justice fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt bħala Segretarju Ġenerali kellu diversi laqat ma' dawn l-esponenti il-fazzjoni ta' Simon Busuttil għandha pjaċir bihom.